Il-port il-gbir jibqa zona ta' misteri dwar dak li jista' jkun propju fil iħtijaw u li ilu hemm mijiet kbar ta' snin. Għar-riċerkaturi u l-istoriċi il-port il-gbir u għazzona li minna jekk isir analizi profond u dettaljat jistaw jittella u oġġetti ta' valur gbira l istorja ta' Malta. Dwar dan, da l-istazzjon tkellem mal l-biologu u għaddas għal Deidun, il-li jodos regolarment fuq siti ta' vapuri marqa fil-port il-gbir u ma siti bħal dik tal HMS Mauri, li minn barra l-aspet storiku fih u element bioloġiku. L-HMS Mauri hija bazikament ġojjel għal-ħajja li jem fuqa. Bazikament għal-lavorja jgħila 60-70 sena mar di 1945. Emma monta taħajja li ma t mill-port il-gbir, il-gbir taħut E, bħalisi, horses, tajieb, u għan kaffari bħal si horses, tajjeb u għaffari oħrajn. il porti il-kbir għandu jkun valorizzat ferm aktar għalix għandu passat ta' storja marittima. Għanna nivvalorizzaw naqri ktar. il porti il-kbir għanna għaffari bħal mużew marittimu. U xaġa bħal dik l-intella u xaġa minn żmien il-kavallieri. U għanka minn zmin l ingliżi ovvijament nasib tkun ta' trazzjoni u li t, -t dawl fuq il-passat marittimu ta' Malta minkejja li fil-passat saru diversi tentativi professjonali biex ikunu identifikati oġġetti ta' valur storiku u arkeoloġiku, il teknoloġija moderna tista' toffri sfidi ġodda. L-lum it-teknoloġija hija li inti b'ċertu tekniks li huma bazzati fuq is-sonar minn fuq daj se tkun taf eżattament xemf il-baħar u anke xi forsi xi ċentimetri taħt il-wiċċ għal ħafna il-qofol tal-istorja tal-port il-kbir ija marbuta ma nasserdu tal-1565 u l-periodu tal-kavalleri u għaktar r-reċenti mattini gwera dinjija. Iżda l-istorja tmur li l-in minnek. L-ewe stabiliment ġol port il gbir kien il-marsa fi zmin l-għaraf. un beda jissiltja ta' u mażmin zmin kellum jibbutta u iktar il-barra. Iġveri jem nistawnejdu storja mill-inqas millin ta' elf sena, ta' jeb ta' navigazzjoni, ta' xab, ta' navigazzjoni n'żon il-port il-kbir. U dim dawn il-fatti l-appell tal-addasa u l-istoriċi li l-impelli sira aktar t fil-port il-gbir jibqa' jissaxax biex fl-axar il-rizultati jinkisbu nerġaw nibdew il-ritmu, nerġaw nibdew il-momentum, tajjeb biex kem jista jkun nistudjawx en fi il-bahar, biex kaġ ġenerazzjoniet futuri nkunu nistaw narfu għom iktar, belli għaddi iktar zmenu jintilfu iktar. Il-teknoloġija avvanzata fl-imkien l-investiment u l-kapacitajiet tal-istoriċi Maltin fl-identifikazzjoni ta' zoni li fijom l-akbar probabilita li jinstabu fdalijiet u ma elementi essenzjali biex Malta tkun tista zid mal ma l u storiċi li jiffurmaw l-akbar evidenza tal-istorja tal-poplu Malti.